Ħanibdew anzi bil-problemi li ġarrab il-pazjent. Biex forsi dak li jkun qed jisma' jgħid jinxala bibi, jiena mhux tabib. Imma kważi fiċċert li xi darba inti se tkun pazjent, u inti se tkun pazjent ta' xi ħadd li jista' jkun għadu kif qed jispiċċa ġurnata u nofs xogħol u rrid jieħu deċiżjoni fuq ħajtek. Ekku. Għandek xi forsi aneddoti jew forsi tista' tgħidli biex x'inhu l-effett fuq il-pazjent. Fil-verità naħseb isu diffiċli biex titkellem dwar l-effett fuq il-pazjent mingħajr ma titkellem fuq l-effett fuq it-tabib għax ovvjament l-effett fuq il-pazjent huwa konsegwenza tal-effett fuq it-tabib. Imma ovvjament hemm iktar riskju ta' żbalji, ġifieri once li għandek tabib li ilu ma jorqod il-fuq minn 24 siegħa ħajkun hemm konsegwenzi fuq il-kwalità ta' xogħol li jista' joffri. Jekk jiena għajjena, jekk jiena binas, jekk jiena illi ma niekol, illi ma nixrob, illi ma nuża t-tojli tal-iktar minn 8 sigħat, jiena l-iktar ħaġa importanti għalija hija li nagħmel dawk l-affarijiet. Hemm il-kunċett ta' Maslow's hierarchy of needs. Li bażikament din hija piramida li tgħidlek hija xi ħaġa psikoloġika, ġifieri teorija psikoloġika li tgħidlek li l-iktar ħaġa importanti għall-bniedem huma l-physiological needs. Ġifieri li tiekol, li tixrob, li torqod. Mbagħad għandek needs oħrajn, ġifieri needs ta' safety, needs ta' belonging, needs ta' esteem, imma l-ewwel irid ikollok il-basic needs li huma li they're being met. If those are not being met, you're not going to think about għax il-pazjent għandu bżonnek jew għax għandi bżonn nagħmel di jew di. Ġifieri qed tgħid inti u tal-għajnejja l-ġerarkija ta' Maslow ħafna drabi nispiċċaw ninterpellaw lil Maslow. Qatt ma rajt ritratt ta' Maslow, nsemmi ħafna. Nabbuża mill-erf tiegħu, ma qatt ma mill-bib miegħu. Ġifieri inti li qed tgħid huwa li minħabba li l-iskaluna ta' taħt ta' ħafna mit-tobba tkun qed bagħti, jkun hemm nuqqasijiet. Diffiċli mbagħad ikollok aspirazzjonijiet li inti tkun iktar empatiku pereżempju. Mela tlaqna?